Bil-pressjoni tikber fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg biex jeħles minn Adrian Delija, dan tal-aħħar mar fuq stazzjon privat u saħaq li huwa kandidat konfermat fisem il-Partit Nazzjonalista fuq it-8 distrett. Nikkontesta fuq it-8 distrett. Rrid nistaqsik għandek konferma li inti kandidat fuq it-8 distrett diġà għandi konferma kemm il-partit anke mill-kap. Ġa approvat mill-partit inti li ħad toħroġ fuq għax wkoll. U għandi ngħid li hija xi ħaġa pjaċevoli immens. Id-dikjarazzjoni ta' Delija li qal li se joħroġ għall-elezzjoni fuq it-8 distrett hija sinifikattiva l-aktar għaliex fuq dan id-distrett dejjem iddominat il-familja Fenek Adami. Sorsi fid-Dar Ċentrali li issa reġgħet maħkuma mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil qalu li Delija se jarralu. It-8 distrett ta' Fenek Adami ta' Beppe llum il-ġurnata u ma jmissulu ħadd. Sostna wieħed mill-fazzjoni Busuttil. Beppe Fenek Adami wera li se jibda jieħu r-ruħ fuq id-distrett li fih hemm Birkirkara wara li Delija tneħħa minn kap. Fil-fatt Beppe Fenek Adami qatt ma ħa gost bil-preżenza ta' Delija li jaraħ bħala teddida għat-teħid tal-voti tal-kostitwenti tiegħu. F'botta diretta lejn Beppe Fenek Adami meta ftit tal-jemilu Bernard Gregg indirizza attività politika f'Birkirkara, filwaqt li Beppe Fenek Adami botta lilu nnifsu kemm seta', Delija ħaq in-nies miegħu u spiċċa ħa ritratt f'dik deskritta minn bosta bħala show of force. Delija li ma rridx ikun parti mix-shadow cabinet ta' Bernard Gregg qed jisħaq ukoll jista' jkun joħroġ fuq distrett ieħor. Inti distrett wieħed ħireġ minn distrett ta' Birkirkara qed ngħidu jew ħireġ fuq. Sissa ġi konfermat minn distrett għadni ma konfermajtx jekk il-partit għandux bżonni fuq distrett ieħor u jekk il-partit jgħid li għandu bżonni fuq distrett ieħor, noħroġ fuq distrett ieħor ukoll. Din il-ġimgħa Delija anki wieġeb lil Beppe Fenek Adami għal mod kif ġew trattati l-kandidati nazzjonalisti li rtiraw mill-elezzjoni tal-Kumitat Sezzjonali ta' Sliema wara li qalu li ħassuhom imminati minn nazzjonalisti stess. Iżda għal block vote f'ta' Sliema, Beppe Fenek Adami qal li dawk li rtiraw issa affari tagħhom. Dak kienet elezzjoni ta' Kumitat Sezzjonali ġewwa ta' Sliema mill-għalija, kien hemm nuda kandidati rtiraw affari tagħhom naturalment l-affarijiet ikomplu. Grazzi. Intant Delija wieġeb lil tal-establishment li qed imexxu lil Bernard Gregg u jiddettawlu x'għandu jagħmel. La ċedejt dakinhar u inqas ħanċedi llum.